Il-miżuri mħabbra mill-Gvern sabiex jiġu mejjuna n-negozji huma inadekwati. F'kelma waħda mhumiex biżżejjed. Dan irriżulta fi studju li għamlet il-Kamra tal-Kummerċ man-negozjanti fejn ħareġ li l-miżuri biex jikkumbattu l-kriżi ekonomika minħabba l-COVID-19 xejn huma se jkunu feliċi fuq perjodu ta' 3 xhur. Il-problemi jiggravaw jekk il-problemi jdumu jkarkru għal 6 xhur. L-istudju wera li 51% qalu li l-miżuri huma inadekwati. Saħansitra minn dawn il-51% 22% qalu li l-miżuri huma kompletament inadekwati. Sa dan it-tant 42% qalu li l-miżuri huma parzjalment adekwati u 2% biss qalu li huma tajbin. Fid-dawl ta' dan kollu l-Kamra tal-Kummerċ qalet li minkejja li l-miżuri se jagħtu għajnuna din żgur li mhijiex biżżejjed u hemm il-ħtieġa li tingħata aktar għajnuna lil ċertu setturi. Ingħad li hemm xi setturi li se jkollhom impatt pożittiv fuq il-miżuri li tħabbru fl-aħħar pakkett u dawn jinkludu n-negozji fis-setturi ta' l-ospitabilità, ristoranti u oħrajn, iżda hemm bżonn li tingħata l-għajnuna lil setturi oħra fosthom dawk li ma kinux eliġibbli għal għajnuna massima mill-Gvern. Wieħed minn kull 4 li parteċipaw l-istħarriġ kienu dawk li ħadu l-għajnuna massima mill-Gvern dik ta' 800 fix-xahar għal kull impjegat, filwaqt li l-oħrajn jaqgħu fis-setturi ta' dawk li ħadu 160 jew xejn għandhom bżonn ukoll għajnuna massima. Dawn il-kategoriji jistgħu jispiċċaw jew jalqu l-operat tagħhom inkella jnaqsu l-ħaddiema. Il-Kamra tal-Kummerċ qalet li l-akbar numru ta' tkeċċijiet mistennija ikunu fis-setturi tal-bejja bl-ingrossa bl-imnut dawk fil-manifattura, edukazzjoni, kostruzzjoni, proprjetà, akkomodazzjoni, servizzi tal-ikel, trasport u loġistika, servizzi professjonali u servizzi oħra. L-istħarriġ li sar jikkonferma wkoll li daqqa fil-bejħ se tinħassu wkoll għall-kumpaniji li esportaw dawk li l-bejħ tagħhom huwa konċentrat lokalment. L-impatt se jħass ukoll fuq l-impjiegi fejn b'dawn il-miżuri se jfissru tnaqqis ta' 32% fuq perjodu ta' 3 xhur u 78% fuq perjodu ta' 6 xhur. Għal ħaddiema part-time l-impatt mistenni jkun aktar immedjat fejn fi 3 xhur dawn huma stmati li jkunu ta' 52% u f'perjodu ta' 6 xhur jitla' 66%. Għal dawn l-aħħar ġimgħat il-Partit Nazzjonalista ilu jressaq diversi proposti biex jiġu mejjuna aħjar kemm il-ħaddiema kif ukoll in-negozji fosthom ir-roħs tat-tariffi tad-dawl u l-ilma.